Steffi, qed tikkopjani? Steffi, qed tikkopjani? Jien serju, qed tikkopjani? Jien serju, qed tikkopjani? Tassew titħaq, qed tikkopjani? Waqaf, Tassew titħaq, qed tikkopjani? Waqqaf. sejjer minn hawn. Għadek tikkopjani? Għadek tikkopjani? Hemm idea. Hemm idea. Għadek tikkopja? Għadek tikkopja? Ivan. Fejn sejjer? Ma tridx tikkopja aktar? Kopja lilek innifsek. Sejjer ma' Ivan. Qed tikkopjani? Qed tikkopjani? Dak mhux umoristiku. Dak mhux umoristiku. Għadek tikkopjani? Għadek tikkopjani? Hej, fejn sejjer? Ma tridx tikkopjani aktar? Ikkopja lilek innifsek.
Għandi bżonn naħsel xari. Qed tikkopjani? Qed tikkopjani? Għadek tikkopjani? Għadek tikkopjani. Għandi bżonn ninija minn dasa għalex. Okkupat. Skużani, Okkupat. skużani, Okkupat. skużani. Din hija l-aħħar ċans tiegħi biex nistħajjel. Nittama li ma jsibunix hawn. Issa fimt li tikkopjaw lil xulxin mhuwiex tajjeb. Dasa għalex ejja mmorru nilabu. Ejja nilabu. Dasha, ejja nikontrollaw il-lista tal-affarijiet li għandna nagħmlu. Oka, ħanara. Hawnhekk għandek. Alla tiegħi. Ma nistax nagħmel dan Eva, jien biss tarbija żgħira. Dawn huma faċli, nagħmluhom kuljum. Dasha waqaf, fejn sejra? Min se jagħmel dan kollu? Jien hawn. Għaliex għandek bżonn dan? Għandi bżonn dan. Le m'għandekx. Jien biss tarbija żgħira. Le int fajla kbira, m'għandekx bżonna. Oka hekk biżejjed, oħroġ. Dasha, għaliex ma tixrobx ftit mera, mhux ħalib? Imma rrid il-ħalib tiegħi. Dasha, int daqshekk goffa. Ikollok bżonn tnaddaf dan. Jekk joġbok naddaf dan. Le trabi m'għandhomx għalfejn. Prova tajba, Dasha, imma mintix. Terbija iżjed. Fejn mort? Dasha, fejn int? Emmint Dasha. L-ewwel ħaġa fil-lista tiegħek hija li tixxekel xarek. Hawnhekk għandek. It-trabi ma jafux kif. Tajjeb, se nagħmel xarek. Eva ara brimba. Fejn? Dasha, fejn mort mill-ġdid? Nista' jkolli wieħed ukoll? Iva, żgur. Tista' tenni. Verament, ma tistax tagħmel dan waħdek. Le ma nistax. Jien biss tarbija żgħira. Tajjeb, stenna, imma l-ewwel ejja naħslu idejk. Ejja. Alli jenni. Imma huwa faċli ħafna Dasha. Ma nistax. Huwa diffiċli wis. Tajjeb. Kemm hu nadif. Dasha, ħaxin sninek illum? Le, ma nafx kif. Tajjeb, m'hemmx problema. Id-darba li jmiss tagħmel dan int stess. Tifhem. Dasha, fejn int? X'inhu dan il-ħmieġ? Min għamel dan? Oh, żgur li hija Dasha. Ara dan? Oh le, ma jistax ikun. Oh le, il-pittura tal-prinċipessa tiegħi. Ilni naħdem fuq għal-ġimgħa kollha. Hi ħarbitu, ġibdet mustaċ. Dak hu Dasha, fejn int? Dasha, fejn int? Imi xawn xġara?
Sija, tista' tajn b'xi ħaġa. Oh, nifhem. Naf x'għandi nagħmel. Ejja miegħi. Ejja nagħmluh. Mem kemm hu tajjeb. Wow, ġelat. Għandi idea. Dasa x'qed tagħmel? Le, mhux se jkun. It-trabi ma jiklux ġelat. Għaliex? Għax it-trabi jħobbu dan. Imma jien ridt il-ġelat. Fil-fatt ħadmet. Għaw inħobbok Unicorn. Għaw inħobbok Ted Bear. Tajjeb kif tista' taqbeż? Okah tista' taqbeż ola. Għaw tkisser x'impurtani. X'inhu dak l-istorju? Dan huwa daqshekk divertenti. Iża, Issa mur waħda ieħor. issa jien, nista' nilab ukoll? Le, dan mhux għat-trabi żgħar. Iva, it-trabi ma jistgħux jilabu dan il-logħba. Ejja nkomplu nilabu. Mhux ġust. Tinkwetax għandi xi ħaġa għalik. Ejja hawn. Toġbok? Qed tiċċajta miegħi. Dawn huma għat-trabi żgħar. Eżattament, bħalek int. Dan mhux divertenti. Sija hawnhekk. Ciao, diverti ruħek tarbija. Bniet. Dasa x'ġara? Jien mhux tarbija. Għajda mill-ġdid. Int tarbija? Jew le? Lejjen mhux tarbija. Tajjeb, Żgur? Iva jien tfajla kbira. tajjeb mela jprova. Tista' tnaddaf il-ħmiġ li għamilt? Iva nista' nagħmlu. Iva, fl-aħħar ħadmet. Ejja mmorru. Skużani, Ted Bear, ejja npoġġu klura. Għandu jaħdem issa. Uff, lest. Eva, Alizija araw għamilt ix-xogħol kollu. Kollu kemm hu? Wow, xogħol tajjeb ħafna. Dasa, ejja jnaqat magħna. Allura x'qed tikol intom? Qed niklu l-ikel kollu tajjeb. Frott, bajda u broccoli. Nista' nieħu ikel għat-trabi? Mill-ġdid? Int tarbija? Ops, le minix. Men fil-fatt huwa tajjeb ħafna. Dasa, għandek bżonn għajnuna. Lezzija, nista' nħares jien stess. Jien mhux tarbija aktar. Nista' nagħmel kollox. Dik it-tfajla tiegħi. Mela, ejja ngawdu l-ikel issa. X'inhu jiġri hawn? What? Marja, trid tajn lil Alex. Huwa aħuk iż-żgħir. Upsi. Okaċ pa. Senna daf.
Tajba ħafna. Oh, yes! Tmantar li l-għalex spiċċa. Tajjeb, Marija, għawnu. Lista ta' kompiti għal-oħ tajba. Oh. Marija. Marija, trid turih li l-għalex kif jikkulura. Oka, pa, imma l-ewwel ejja naħslu li dejn. Let's go! Woohoo! Tindi perfect. Trid tagħmel hekk. Oka, se nipprova. Let's go! Wow! Meraviglius, għalex. Wow, xogħol kbir, għalex. Tajjeb ħafna, Marija. Wasal iż-żmien li nilagħbu xi sports. Let's go! Wow! 2, 3, 4. Ġax. Jien l-aħjar. Eċ, Marija. Immaġina skurjajt 4 goals u jien l-aħjar. Imma l-sports suppost huma divertenti. L-ebda rebbieħ jew tellif. Oka, pa, għalex ejja hawn ejja nilabu flimkien. Dak ħafna aħjar. Fantastic. Wow, Ivan, Joel. Ejja nilabu flimkien, Gux, nista' nallimkom ukoll. Iza. Let's go! Tajjeb, Gux. Wasal iż-żmien li nistudjaw. Ejja nitalmu li ma oġġetti jerqu jew jżommu fuq l-ilma. Iza. Ejja morru. Oh, yes! Let's go! Naħseb dawn se jżommu fuq l-ilma. Marija, ma nafx tista' tenni. Le jien impenjata issa. Oh, wow. Naħseb se jereq. Naħseb se jżomm fuq l-ilma. Naħseb li se jereq. Oh, yes! Woohoo! Ijat jżomm fuq l-ilma. Oh, yes! X'qed tagħmel, Marija? Xiex, qed nagħmel l-esperiment xjentifiku tiegħi. Imma Marija trid tajn lil għalex. Dan hu li jagħmlu l-aħwa tajbin. Oka, pa, ejja għalex se ngħinek. Jereq jew jżomm fuq l-ilma? Żamm fuq l-ilma. Let's go! Ijat
Iżom fuq l-ilma. Ġaġ, Iżom fuq l-ilma. ek u, Excellent! iżom fuq l-ilma. Oh, yes! Jere, Josh. Excellent. Grazzi, Maria. ta' xejn. Oh, yes! Xogħol tajjeb, tfal! Wasal iż-żmien għal-mistrieħ. Grazzi, Maria, intuħ tajba ħafna. Ta' xejn għalex u int l-aħjar hu. Li tkun oħtajba huwa diffiċli imma divertenti.